Nhar il-ġimgħa kien iffirmat il-kuntratt biex il-bendy buses li kienu jintużaw mill-Arriva jinbigħu. L-aħbar li kien hemm min rid jixtri dawn il-karozzi ħarġet fi frar li għadda u tul l-aħħar ġimgħat saru taħdidiet li waslu biex il-kuntratt tal-bejgħ kien iffirmat nhar il-ġimgħa. B'hekk issa hemm 4 ġimgħat ċans biex dawn il-bendy buses jittieħdu minn pajjiżna. Il-bendy buses se jkunu esportati lejn is-Sudan wara li kumpanija Maltija kienet offrit aktar minn 600,000 euro għal dawn il-karozzi li tħallew f'Malta mill-kumpanija Arriva. Għalkemm il-bendy buses ma kinux jiffurmaw parti minn negozjati li saru bejn l-Arriva u l-Gvern, li jfisser li l-Gvern ma swewh xejn, id-dħul mill-bejgħ tagħhom se jkun qed imur bħala flus għall kumpanija Malta Public Transport Services. Il-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura kien irċieva 3 offerti.